Aġenzija Support, l-Aġenzija Nazzjonali fih dan il-Ministeru għall-Inklużjoni u Kwalità tal-Ħajja u li taħdem fil-qasam ta' persuni b'diżabilità, nediet l-ewwel kumitat konsultattiv tagħha. Permezz ta' dan il-kumitat persuni b'diżabilità li jużaw servizz wieħed jew aktar ipprovduti mill-Aġenzija Support se jkunu qegħdin jingħataw l-opportunità li jagħmlu suġġerimenti u rakkomandazzjonijiet dwar is-servizzi offruti mill-Aġenzija. Din it-tnedija saret waqt konferenza tal-aħbarijiet indirizzata mill-Ministru għall-Inklużjoni u Kwalità tal-Ħajja, Giulia Farrugia Portelli, waqt li rreferit li din l-inizjattiva għandha lan li toffri spazju fejn il-persuni b'diżabilità jkunu jistgħu isemmaw leħinhom. Il-Ministru Farrugia Portelli qalet kif dan huwa eżerċizzju biex l-imsieħba tagħhom jipparteċipaw biex jtejbu s-servizzi. Dan huwa bord konsultattiv li għall-ewwel darba ser ikun qed jieħu il-feedback dirett, il-kummenti diretti tal-persuni b'diżabilità li jagħmlu użu mis-servizzi tal-Aġenzija Support u jagħtuna l-opinjonijiet u l-pariri tagħhom fuq dak li qed idejjaqhom dak li jixtiequ jaraw immur aħjar. Il-kap eżekuttiv ta' Aġenzija Support, Ruth Rose Xiberras, iddeskrivi din l-inizjattiva bħala pass ieħor importanti lejn l-inklużjoni tal-persuni b'diżabilità fit-teħid ta' deċiżjonijiet li jirrigwardaw lilhom. Is-servizzi tagħna aħna dejjem irriduhom jitjiebu u għalhekk ninkludu l-persuni b'diżabilità biex jagħtuna dak li huma jkunu qegħdin jesperjenzaw. Id-direttur ta' Aġenzija Support inkarigata minn dan il-Kumitat Konsultattiv, Melanie Magri, qalet li l-persuni fil-bżonn huma dawk li jistgħu jgħinu f'din il-mixja biex jesperjenzaw servizzi aħjar. Huma li jesperjenzaw is-servizzi li noħolqu u nipprovdu aħna bħala aġenzija u għalhekk għall-ewwel darba dan il-Kunsill ser ikun hemmhekk biex nagħmlu l-ġid u nipprovdu l-aqwa servizz għal min vera għandu bżonn.